5 snin ilu Daniela Zammit, stilista tax-xahar minn Birkirkara, kienet sfurzata tagħlaq il-bib tal-ħanut minħabba l-pandemija tal-Covid. Iżda mal-għeluq ta' dan il-bib infetaħ ieħor, għal Daniela din kienet opportunità biex tibda tistudja terapija holistika. Bdejt nistudja ftit online biex nimla ftit mill-ħin tal-lockdown, oġobni, so integrajt ma' ħafna nies barranin. Minn hawn moħħa beda jberren fuq il-futur u sabet ruħha f'sali pit-toroq. Nagħmel deċiżjoni u x'nibqa' bil-ħanut jew inkella jekk nexxilix nidħol l-università. Ċekkjajt il-website tal-università hawn ħafna minn fejn tagħżel. Tgħid li laqgħa tas-suġġett tal-kriminoloġija minħabba li kienet tagħmel xogħol volontarju f'dan il-qasam. Tistqarr iżda li d-deċiżjoni li titlaq ix-xogħol li jgħixha għal snin twal ma kienitx faċli. Illi nipprova kemm jista' jkun neleb il-biża' għaliex awtomatikament deċiżjoni li titlaq ix-xogħol permanenti, ġejt hawnhekk full time, rrid nintegra ma' soċjetà iżgħar minni, għalija moħħi dawn kollha teknoloġija u jiena għadni rrid nibda anke nitgħallem. Wara 3 snin ta' studju u esperjenzi ġodda, għal Daniela wasal il-jum tal-gradwazzjoni. Ferħana ħafna, ferħana bija nnifsi, ferħana bil-familja tiegħi illi kienu dejjem qafas ta' support għalija, il-ħbieb tiegħi, il-klijenti li kelli. Il-gradwazzjoni mhix it-tmiem tal-vjaġġ akademiku ta' Daniela li issa bdiet tistudja Transcultural Counseling fil-livell ta' Masters. Staqsejna lil Daniela x'inhi l-ikbar bidla li rat fiha nnifisha minn 5 snin ilu l-hawn. Il-konfidenza, il-belief fija nnifsi li jiena kapaċi u mhux jiena biss kapaċi, anke dawk in-nies kollha illi jaħsbu li mhumiex kapaċi, jekk inti ma tippruvax, inti ma tista' tkun taf kemm inti kapaċi. Daniela Zammit. Din is-sena Daniela hija fost aktar minn 1700 student li qed jiggradwaw mill-Università ta' Malta.